klassi bronz l-lume propju il-18 tal-Ulju l-ħad, 18 tal-Ulju l-nija, 23 il-laqa tal-istaġuni fejn għanna għawek b'numru 1 l-Gabby Passion, 3 Fakir Pija, 4 Gas Hoveland, 5 Evizir, 6 Eliak Piken, 7 Evan Dermeybi b'numru 8 Galaxy Dazur, 9 Irena Palema, 10 Alfa Dream, 11 Baron Den Willak, b'numru 13 James Bond, u hekk bidu uffiċjali ingħata propju issal din il-tiġrija fejn kif qegħdin taraw bidu tajjeb kif mistenni għal Eliak Piken kif ukoll ma naħdem barra tiegħu Galaxy Dażur id-debba ta' nowel balda kienu li wkoll kellha bidu tajjeb ovvjament karatterizzat mill-rieħ kontinwu anke pjuttost b'saħħtu fil-ġurnata tal-lum dan il-programm ser jara ħafna ġerrejja li jkunu attenti għal pożizzjonijiet tagħhom fil-bidu din it-tiġrija nowel balda kienu qed jażel li mur fuq quddiem biex ma jibqax fil-mikxuf din il-fażi tal-tiġrija ma naħdem barra tiegħu hemmhekk dak li huwa Baron Den Willak illum misjuq minn Charles Camilleri fit-tielet post Eliak Piken mbagħad Evizir f'demkien Maggaż Hoveland isegwu mbagħad f'dika l-ordni Alfa Dream għal Ġezmar Gafa wara ħtila tajjeb Fakir Pija il-żimel ta' Rodni Gatt biex mbagħad f'dika l-ordni nsibu lil Gabby Passion mbagħad wara dawn Irena Palema kif ukoll għandna lil James Bond quddiem l-aħħar parteċipant Evander Maybe kif fuq quddiem issa qegħdin naraw dejjem lil dak li huwa Baron Den Willak, Baron Den Willak minn propju Galaxy Dażur, Eliak Piken mbagħad Gas Hoveland qed javvanza bil-mod mingħajr ma jpoġġeh ta' pressjoni Paul Gallia f'din il-fażi tal-tiġrija propju dan iż-żiemel ikompli tiela nista' ngħidulek ma naħta barra fil-mikxuf wara qed itella dejjem lill-Alfa Dream pożizzjoni eċċellenti għall-żiemel ta' dak li huwa hemmhekk Ġezmar Gafa wara dan propju Fakir Pija Brodni Gatt li għażel li suq dan iż-żiemel minn flok Alfa Dream f'dina l-okkażjoni meta dawn iż-żiemel qorbu għal aħħar 800 metru propju Baron Den Willak jibqa' dejjem fil-kmant, nu il-ballakino sissa għandu l-liberta kollha biex joħroġ man-naħa ta' barra aktar tard f'din it-tiġrija kif il-żimel tiegħu id-debba Galaxy Dażur qatt manda l-ħadd man-naħa ta' barra tagħha kemm issa tintlaħaq minn dik li hija Alfa Dream, però nu il-ballakino jażel li joħroġ hemmhekk man-naħa ta' barra ftit ta' diffikultà għal Galaxy Dażur li sfortunatament hemmhekk kif għamlet il-mossa prinċipali tagħha fejn ħarġet nistgħu ngħidu hekk biex tagħti l-attakk tagħha fuq il-leader sbaljat biex issa propju Baron Den Willak jinsab taħt pressjoni minn Eliak Piken li kien qiegħed jistenna wara dawn mbagħad Alfa Dream li għadu maħela xejn Ġezmar Gafa iktar moħħu warah milli x'qed jiġri propju fil-pożizzjonijiet ta' quddiemu fejn issa qed jibdew l-attakk sost fl-aħħar metri hawnhekk l-aħħar 200 metru Alfa Dream kif ukoll propju Fakir Pija Evander Maybe mingħajr spazju fl-aħħar 200 metru Eliak Piken għad għandu l-vantaġġ Eliak Piken minn Alfa Dream Eliak Piken hawnhekk jieħroġ rebbieħ Eliak Piken minn Alfa Dream Fakir Pija u propju Evander Maybe li mill-aħħar pożizzjoni jirna xilu il-aħħaq fuq il-ġister hemmhekk fir-raba post tiġrija mill-li sbaħ nistgħu ngħidu hekk li rajna kollha nistgħu ngħidu hekk kienu iżwiemel li ħarġu fuq quddiem li kienu l-aktar prinċipalment kienu fil-tiġrija kif stajna naraw wara Baron Den Willak kien hemm Galaxy Dażur u Eliak Piken kien Eliak Piken li nistgħu ngħidu hekk iggwadanja mill-dik li hija qalba ta' Galaxy Dażur biex għamel sprintajja fl-aħħar 500 metru u ħareġ rebbieħ. Propju qegħdin naraw żwiemel jerġgħu jirragruppaw ruhom wara il-karozza tatlu li issa qiegħda tajtilhom biex jidher illi ser ikompli kollox minn fejn huma hawnhekk il-karozza qiegħda tistenna lil dawn il-parteċipanti kif għedna t-tieni tiġrija propju il-klassi hija dejjem bronz be hawnhekk qegħdin naraw dawn il-11 il-parteċipant fejn bin-numru 2 ser insibu lil-Lilen Sisu bin-numru 3 Arch de Malbere 4 Binkopan 5 Vice Butenzorg bin-numru 6 Verjak Elinois bin-numru 7 mbagħad Diodoti 8 għandna lil-Ol Cash bil-numru 9 insibu mbagħad lir-runway li jagħlaq l-ewwel fil-lira. Mbagħad mit-tieni fil-lira 10 Gelde Ġinej, 11 Glanoz Dika bil-numru 13 Konċerto Seħre. Bidu uffiċjali propju minn issa ftit ta' diffikultà hemmhekk wara l-karozza tat-tluq
għal numru erba li qed jipprova jirkupra fi trott Tony de Manuel għen xir infatti jagħmel da fuq qudiem il-battalja għal idija bej Arch de Marlborough u Runway dak li huwa verġak Helinwa li jmur mill-ewwel wara dar il-lider kif qegħdin taraw mela huwa Nathaniel Barbara li finalment jieħu il-kman permezz ta' dik li hija id-debba tiegħu Arch de Marlborough mbagħad man-naħa ta' barra ta' dawn ir-runway illum misjuq minn Sidu Ana Barun u mbagħad wara jhom verġak Elinwa flimkien ma' Clayton Magri li l-insisu jsegwi fir-raba' pożizzjoni hemmhekk man-naħa ta' barra Diodoti f'dik l-ordni jsegwu mbagħad Weissbüttenzorg u Glanös Dika. Jinbidel hawnhekk illi jerġa' għal darb'oħra nistgħu ngħidu hekk biex bekk għal darb'oħra Nathaniel Barbara issa jinsab fil-kmand permezz ta' Arch de Marlborough taħt attakk veloċi ta' Lillen Sisu li jsibruħu fuq quddiem hawnhekk il-żiemel ta' James Briffa li nistgħu ngħidu hekk iddeċida li tattikament juża l-istess nistgħu ngħidu hekk metodu li juża fl-aħħar tiġrija ta' dan iż-żiemel kellu riżultat ukoll pożittiv għalih dik ir-rebħa però kienet fil-klassi Copper illum qed jiġri għal darb'oħra fil-klassi Bronze fuq quddiem Lillen Sisu jiftaħ ukoll ftit tal-vantaġġ hawnhekk minn Arch de Marlborough Diodoti jkompli avvanza minn Glanös Dika e kif man-naħa ta' barra qed javvanza wkoll dak li huwa propju konċerto xeħere biex bekk f'din il-fażi ta' tiġrija fadal madwar 900 metru qatt miegħu fuq quddiem Lillen Sisu madwar dawk it-tliet tulijiet ta' vantaġġ għalih propju minn konċerto xeħere li stamar fit-tieni post. Arch de Marlborough kompli tissielet biex iżomm il-tielet pożizzjoni hemmhekk man-naħa tar-rejl wara dar il-leader Diodoti qed jipprova jsegwi hemmhekk minn Glanös Dika mbagħad l-avvanz man-naħa ta' wara dawn ta' Girl Dejeuner ta' Michael Ellul li qed jipprova toqrob ma' dawn ta' quddiem għalkemm ħarbu xi ftit dan il-grupp ta' tliet parteċipanti li qegħdin taraw fejn Lillen Sisu għadu dejjem fil-lead minn konċerto xeħer u mbagħad għandna lil Arch de Marlborough u Diodoti li qed jikomplu hemmhekk bil-veloċità tagħhom jippruvaw għall-inqas iżommu distak nistgħu ngħidu hekk tajjeb minn dak li huwa l-leader forsi jnexxilhom jerġgħu jagħtu attakk fl-aħħar metri qegħdin taraw li l-Girl Dejeuner tkompli tavvanza issa marret ukoll fir-raba' pożizzjoni Lillen Sisu taħt l-attakk ta' konċerto ċeħere li issa jerġa' jiftaħ attakk fuq il-leader James Briffa jara hemmhekk li l-Clifford Kaleja jiġi ras imbras miegħu imur fuq quddiem konċerto ċeħere hemmhekk Lillen Sisu żomm it-tieni post minn Girl Dejeuner li ġejja b'saħħitha man-naħa tar-rejl però jkun finalment hawnhekk konċerto ċeħere li kif mistenni wkoll preparat tajjeb għal din l-okkażjoni hemmhekk joħroġ rebbieħ btul minn Girl Dejeuner li kellha ġirja niżdiġrija skużawni pożittiva men sawhekk u issa tidħol fit-tieni pożizzjoni wara l-debut tagħha fit-tielet post, il-tielet post imur għal Lillen Sisu u r-raba post għal dik li kienet Arch de Marlborough rebħa sabiħa hawnhekk għal żiemel ta' Clifford Kaleja konċerto ċeħer. Bronze B Summer Championship dan huwa l-leg numru wieħed li qed jingħalaq propju bit-tiġrijiet tal-lum. Hawnhekk għandna numru wieħed id-debutant Elliot Deland, tnejn Finley Cody bin-numru 3 u 4, żewġ debutanti oħra Fissu Liando bil-numru 4 Green DuPont Sail bil-numru 5 Etel Dupille 6 Special One 7 Fastcash SF bin-numru 8 għandna l-Great and Easy CC 9 The Hand 10 Mundu Sellen 11 Golden Boy Du Granny 12 Atoldu Sud-Est 13 Just Be Proud bidu uffiċjali hawnhekk għal dawn il-parteċipanti ftit ta' diffikultà għal Green DuPont Sail hemmhekk li jkollu diffikultà mal-ħruġ tal-karozza bekk għall-karwana jkollu jirtira propju kmieni minn din il-tiġrija fuq quddiem qegħdin taraw il-li mar Paul Gallia permezz ta' dak li huwa Etel Dupile li jinsab fil-kmand minn Finley Cody li tisegwi hemmhekk biha propju Rodney Gatt fit-tieni pożizzjoni wara dawn Mundu Sellen li wkoll kellu tluq tajjeb wara ovvjament dan iż-żiemel bin-numru 2 Noel Baldacchino permezz ta' Mundus Len man-naħa ta' barra javvanza Michael Ellul bid-debutant Elliot Deland illi propju issa imur fil-tieni pożizzjoni maqbud xi ftit hemmhekk fil-mikxuf għal din il-fażi tal-tiġrija fejn wara għandu dejjem lil dak li huwa numru 2 ta' Finley Cody man-naħa tar-rejl u mbagħad Mundu Sellen The Hand u f'dik l-ordni Great and Easy Sisi misjuqa bħal dan l-aħħar minn Nelson Azzopardi. Wara dawn u mbagħad għandna wkoll lil dak li huma l-żwiemel l-oħrajn
online fostom. Insibu l-din imbaldakina per mesta special one li ikomplu javvanzaw dejjem f'dik għal-ordni biex bekk fuq qudiem dejjem qegħdin taraw li l-qeteldu pile li għadu fil-lida hekk minn propju Elliot Deland mbagħad il-numru 2 ta' Finley Cody Mundus Ellen and at the hand f'dik għal-ordni Great and Easy CC mbagħad Redent Magro qed javvanza permezz ta' Fast Cash SF minn dawk li huma il-żimel debuttant fisel li għandu biex ukoll ma naħata ġewwa tiegħu jara hemmhekk lil dak li huwa atoll dusu dest kif ukoll Just Be Proud qed jibni jippruvaw javvanzaw f'din il-fażi tal-tiġrija minn naħa ta' wara għalkemm fuq qudiem qed eldu pile għadu nistgħu ngħidu hekk għaddej b'veloċità il-żimel ta' Paul Gallia jidher li qed għandu kollox fil-kontroll Rodney Gatt permezz ta' Finley Cody qed jistenna iċ-ċans tiegħu biex ikollu l-ispazju ma' naħa ta' barra però Elliot Deland qiegħed ikun kuraġġjużu jkompli b'insistenza hemmhekk iżomm il-tieni pożizzjoni għalkemm qed jivvjaġġa bħalissa tnejn fuq in-naħa ta' barra mal-leaders Rodney Gatt jinduna li għalih minn naħa ta' ġewwa ser ikun diffiċli jkollu jaqla tlieta fuq in-naħa ta' barra permezz ta' Finley Cody biex jibda l-attakk tiegħu forsi tartwiż f'din il-faża tiġrija għaliex qed eldu pile għandu madwar 3 li jidvantaġġ fuqu hawnhekk f'din il-fażi Paul Gallia u qed eldu pile ilhom fil-lid sa mill-bidu din it-tiġrija u jżommu dan hawnhekk sal-aħħar Elliot Deland u dawk li huma hemmhekk Finley Cody jalqu warahom però r-rebħa kienet mill-isbaħ għal dan iż-żiemel qed eldu pile li nistgħu ngħidu hekk irnexxielu imur fil-lid u jżomm il-lid tul it-triq kollha nonostante ir-riħ qawwi li hawn fil-korsa tagħna llum irnexxielu nistgħu ngħidu hekk jagħmel tiġrija mill-isbaħ hawnhekk wara r-riżultati li ma kinux l-istess fil-ġimgħat illi għaddew. Kif rajtu wkoll jalaq tajjeb Elliot Deland li fid-debut tiegħu nistgħu ngħidu hekk kważi 2100 metru fil-mikxuf irnexxielu xorta jżomm it-tieni pożizzjoni bi ftit minn Finley Cody. Għaw koll għal-bronz, klassi bronz, raggruppament B, dinija u koll l-aħħar tiġrija minn dan il-raggruppament fejn hawnhekk b'numru 1 il-Fantasy Aldo debuttant Neisha Mardisit li ta' French Arctic b'numru 5 Falcon de l'Orbris ta' Felista de Marlo 7 Adent Minja Fan Floni b'numru 9 General de l'Izzak 10 għandna l-Eco Duca 11 Filou de Bourgogne 12 First Light b'numru 13 Dynamite Fak hawnhekk bidu uffiċjali propju minn issa għal din il-tiġrija bidu veloċi għal dak li huwa General de l'Izzak aktar il-barra minn Felista De Marlo jissiltu bejnietom għal-kmanta din tiġrija ikun finalment Paul Gallia li permezz ta' General De Lizak jinexilu jieħu l-kmant ta' din il-tiġrija u hekk żimel illi issa jinsab jiġri fuq qudiem hemmhekk mid-debba Felista De Marlo flimkien ma' Rodney Gatt. It-tielet pożizzjoni hemmhekk għal Aden ta' dak li huwa Leon tanti xi ftit maqtuħ nistgħu ngħidu hekk bej żewġ raggruppamenti wara ħtiela tajjeb hemmhekk żimel ieħor li huwa propju xamar Dissi għal Alfred Attart mbagħad minn naħa ta' wara qed jaffiċinaw ukoll żwiemel oħrajn fosthom qegħdin taraw lil Nathan Borch javvanza permezz ta' Dynamite Fak aktar il-barra minnu il-Noel Baldacchino li permezz ta' French Arctic qiegħed jaffiċina kmieni f'din it-tiġrija u bekk qiegħed ilaħħa issa mal-leaders. Nista' ngħidu hekk tlieta mill-aktar żwiemel li huma interessanti f'din it-tiġrija qegħdin jinsabu fl-ewwel tliet pożizzjonijiet fuq qudiem dejjem ġenerali del Isaac minn Felista De Marlo li tkompli segwi fil-pocket ta' wara l-leader French Arctic naqat maħom ma' naħata barra fil-mikxuf wara dawn Dynamite Funk segwit minn naħata barra tijaw minn dak li huwa il-zimela wek Fan Floni ta' Mario Spiteri mbagħad għaden minn dak li huwa emmek Firstly Light li għat iġri l-ewel tiġrija tijaw għawek fosna u koll f'dina l-okkazjoni zimel u koll li minn dak iż-żmien bidel u koll il-propieta tijaw issa għat javvanza flimkien ma' Charles Camilleri fil-ħames pożizzjoni meta dawn iż-żwiemel qed jaqbtu il-dritta tal-faċċata huwa dejjem General De Lizak Paul Gallia f'kontroll assolut issa dejjem taħt il-pressjoni ta' French Arctic ta' Noel Baldacchino Rodney Gatt jażel li jitla' wara dan iż-żiemel biex ma jibqax ovvjament fil-pocket ta' wara l-leader fejn jista' jkun li ma jkollu spazju hemmhekk Felista De Marlo qiegħda tistenna ċ-ċans tagħha
u koll fan floni dejjem tila tajjeb fil-raba pozizjoni minn dak li huwa hemmhekk firstly light kif dawn iż-żwiemel f'din il-fażi qegħdin jaffrontaw l-aħħar 300 metru Paul Gallia jitlob lill-ġeneral Dell'Isacca hekk biex iżid ir-ritmu jittir nistgħu ngħidu hekk f'din il-fażi mill-oppożizzjoni tiegħu biex b'hekk jieħu 3 tulijiet vantaġġ minn dik li issa hija l-debba fit-tieni pożizzjoni fil-lista Demarlo French Arctic hemmhekk nistgħu ngħidu hekk iżommi tiet pożizzjoni jissielet ma' First Light li tilab saħħtu fir-raba' post, però General Dell'Isacca nistgħu ngħidu hekk rebaħ din it-tiġrija fuq il-marka tal-250 metru meta ħarab lill-insegwituri tiegħu u flimkien ma' Paul Gallia jirnexxilu joħroġ rebbieħ hawnhekk tiġrija wkoll illi ddomina mill-bidu sal-aħħar fuq quddiem il-ġerej Paul Gallia qatt tieni rebħa fil-ġurnata din id-darba permezz ta' General Dell'Isacca. General Dell'Isacca mela rebbieħ f'din it-tiġrija minn Felista Demarlo jissieltu għat-tielet u r-raba' pożizzjoni u mbagħad kellna żwiemel oħrajn fosthom French Arctic u First Light. Ta' punti għal żwiemel tal-klassi Silver għandna hekk bil-numru 1 id-debutant Degoster Valle, bil-numru 2 Keep Mituma, tlieta Flerej Vedakej, bil-numru 4 Bambi Vizej, 5 El Gusto, 6 Apollon Danju, bil-numru 8 Wellington jalaq l-ewwel fil-lira, mbagħad bil-numru 9 Coyote Durelaj, 10 Boss Dumarni, bil-numru 11 Elegant Frost, 12 Baltra Spider, 14 Damu Sherry hawnhekk bidu uffiċjali propju minn issa hemmhekk qegħdin taraw li l-El Gusto jkollu bidu tajjeb man-naħa ta' barra aktar il-ġewwa minnu Degoster Stervali jemmek li jgħat jibda tajjeb ukoll għal Noel Baldacchino palissa jieħu il-kmanta din it-tiġrija wara dawn qed jippruvaw jiddefendu l-pożizzjonijiet tagħhom hawnhekk Coyote Durelaj u dak li huwa hemmhekk propju Keep Me Tuma e kif finalment ikun Degoster Valle li jżomm il-kmant warah jżomm post Coyote Durelaj hawnhekk ta' Mario Farrugia li joħroġ tajjeb hemmhekk wara dar il-leader mbagħad f'dik għall-ordni għandna lil El Gusto ta' Xerise Farrugia illi issa wkoll jirnexxiela s-sipposta mal-naħa ta' Rejl Keep Mituma man-naħa ta' barra ta' dawn waraħ tiela tajjeb Apollon Danju minn Flerej Vedakej u mbagħad għandna lil Boss Dumarni. F'dik għall-ordni wkoll għandna lil qegħdin taraw hemmhekk mal-naħat ta' barra wkoll żwiemel oħrajn it-tlajn tajjeb f'dik għall-ordni fosthom Damu Sherry u mbagħad għandna wkoll lil Baltra Spider kif man-naħat ta' wara ikollna mbagħad lil Wellington kif ukoll lil Elegant Frost ta' diffikultà kellu dak li kien il-żimel hemmhekk ta' Mario Fenek Apollon Danju biex abbandona din tiġrija l-istess Keep Mituma li kien qed jifollowja tajjeb hawnhekk man-naħa ta' barra tal-leaders, però sfortunatament ikollu hawnhekk jabbanduna din it-tiġrija fuq quddiem Noel Baldacchino dejjem fil-kmand b'dak li huwa il-żimel Degoster Valle li jkompli iżomm il-vantaġġ pace sostenut minn dak li huwa El Gusto ta' Xerise Farrugia mbagħad wara dawn Coyote Durelaj dejjem mal-naħa tar-rejl żwiemel oħrajn qegħdin jippruvaw joqorbu propju bħalissa fosthom Flerel Vedakej li qed javvanza issa jmur fir-raba' post minn dak li huwa Boss Dumarni man-naħa ta' barra qed javvanza wkoll tajjeb dejjem Motti hemmhekk Joseph Mercia permezz tad-debba proprjetà tiegħu Damu Sherry li issa nistgħu ngħidu hekk koperta tul it-triq koll qiegħda ssegwi tajjeb warajhom imbagħad Baltra Spider attenzjoni wkoll għal dan iż-żimel ta' Sam Kassar kif dawn iż-żimel daħlu fl-aħħar 500 metru huwa dejjem Noel Baldacchino permezz Degoster Valle li qed jipprova iżomm wara hemmhekk lil El Gusto fil-pocket ta' wara Flerel Vedakej jidher qed jipprova iżomm il-pace ma' dawn ta' quddiem imbagħad għandna lil Coyote Durelaj minn Damu Sherry u Baltra Spider li issa beda l-attakk fuq naħa ta' barra Degoster Valle taħt pressjoni minn El Gusto. El Gusto jidher li huwa aktar veloċi minnu u diġà rnexxielu jmur fuq quddiem hawnhekk Xerise Farrugia tpoġġi lil dan iż-żimel El Gusto hawnhekk u tindirizzaha l-rebħa oħra fostna hawnhekk wara dik li rreġistra ftit tal-ġimgħa ilu hawnhekk El Gusto ċertu kumdita wara li segwa fil-pocket ta' wara l-leader tul it-triq kollha jnexxielu jirreġistra rebħa hawnhekk minn dak li huwa Coyote Durelaj Baltra Spider li b'sprint finali laħħaq ukoll fil-tielet pożizzjoni raba' post żammu il-leader Degoster Valle li wkoll kellu tiġrija pjuttost pożittiva hawnhekk għad-debut tiegħu, però rebħa oħra għal El Gusto ta' Xerise Farrugia it-tieni rebħa infila minn tliet nista' ngħidu hekk tiġrijiet illi ġera fostna bl-ewwel waħda kienet pjazzament fit-tieni post.
Isti propju fil-jiem il-ġimgħa illi għaddan fatti mbagħad qegħdin naraw issa propju din il-tiġrija oħra li ser ikolna aktar tard fil-programm tagħna fejn għandna hawnhekk bin-numru wieħed il-Landjamo de Monxell, tnejna fajbrodda tlieta Bode Morgan bin-numru erba' Shangria Night, ħamsa għandna lil Bwaddu Bone Emek debuttant bin-numru seba' Flying Fortuna 8 Alinea bin-numru 9 Xemsa Kvedakej 11, Output Pressure 12 Juvels Boy 13 Kolibri Mandrik hawnhekk bidu uffiċjali propju min sana fai brodda l-aktar veloċi emmek fil-bidu ta' din il-tiġrija ftit ta' diffikultà kellhom Bode Morgan u Sangria Night mal-tluq tal-karozza biex bekk fuq qudiem qegħdin taraw jissieltu bejniethom lil Navaj Brodda u Xemsa Gvedakej warajhom qed jipprovajżhom l-ispazju tiegħu Bwaddu Bone hawnhekk il-debuttant tagħnu il-Baldakino li jirnexxielu infatti iżhom il-pożizzjoni ta' wara propju Navaj Brodda hekk kif fuq qudiem dejjem Navaj Brodda permezz ta' Charles Camilleri kellha bidu veloċi immens minn dak li jkun hemmhekk Bwaddu Bone u mbagħad Xemsa Gvedakej mill-żimel ta' Michael Lul Andiamo De Monxell manna ħadd ta' barra qiegħed joqrob hemmhekk għalinea f'din il-fażi tal-tiġrija qed javvanza tajjeb Herman Mackey ukoll li issa qiegħed jara li dan iż-żimel jakkumpanja hemmhekk ma' dawk li huma il-parteċipanti manna ħadd ta' barra tagħhom output pressure pożizzjoni ideali għal Clint Vassallo biex bekk issa qiegħed isegwi iż-żimel fil-mikxuf mbagħad Flying Fortuna manna ħadd ta' wara ta' daw flimkien ma' żwiemel oħrajn fosthom dak ta' Mario Fenech Kolibri Madrik għandna fl-aħħar pożizzjoni lil Juvels Boy hemmhekk għal Kejlin Borċ. Navaj Brodda l-aħħar 1000 metru għalija propju f'din il-fażi tal-tiġrija ikun Charles Camilleri illi kompli dejjem fil-lid ritmu li huwa wieħed sostenut però mhux xi ħaġa ta' barra minn hawn waraħ għandu dejjem lil Noel Baldacchino permezz ta' Bwaddu Bone hemmhekk il-żimel debuttant tal-ġurnata wkoll f'din il-klassi Premier hawnhekk għandna man naħa tabbara tagħhom mbagħad lil għallinea li naqra nistgħu ngħidu hekk naqqar il-vantaġġ li kellhom iż-żwiemel tan-naħa tar-rejl biex issa Herman Mackey qiegħed nofstu l-wiss żvantaġġ mill-lid hemmhekk Navaj Brodda illi żomm il-vantaġġ dejjem minn għallinea u mbagħad Bwaddu Bonard hemmhekk Bwaddu Bone li żomm it-tielet pożizzjoni minn output pressure u mbagħad f'dik għall-ordni Xemsa Gvedakej li issa għadu msakkar nistgħu ngħidu hekk fil-fażi ta' din it-tiġrija Kolibri Madrik huwa żimel li ġej veloċi immens tlieta fuq in-naħa ta' barra anke erba' f'din il-fażi fejn ikollu idur minn wara output pressure kif Navaj Brodda issa taħt pressjoni minn Alinea output pressure u Kolibri Madrik hemmhekk li qed idur tajjeb ukoll wara dawn kif Navaj Brodda tibda l-isprint tagħha finali biex tirreżisti għall-attakk ta' output pressure ma' naħa ta' barra veloċi immens jattakka lil Navaj Brodda Navaj Brodda minn output pressure Navaj Brodda u output pressure Charles Camilleri u Navaj Brodda hekk tirreżisti sal-aħħar Navaj Brodda l-attakk insistenti ta' output pressure hemmhekk bi żimel Bwaddu Bone illi wkoll jispiċċa tajjeb fit-tielet post ma' naħa ta' ġewwa ir-raba' post għandu jmur għal Alinea tiġrija pożittiva immens għal dan iż-żimel ta' Herman Mackey. Il-raggruppament dejjem A hawnhekk propju tiġrija oħra fejn bin-numru wieħed qegħdin naraw lil Boxer Door 2 u mbagħad għandna lil Andrea Filut li ta' Black Sky bil-numru 4 insibu lil Brioni du Vivier 5 Crystal de Vandel 7 għandna lil Dream Turgo bin-numru 8 Yankee Eagle u 9 Linda Sanna bil-numru 11 u mbagħad mit-tieni filiera Demon de Babel 12 Alfred Maza 13 Waikiki Men 14 id-debuttant Sinjus Duguelier hawnhekk bidu uffiċjali propju minn issa bidu tajjeb għal Andrea Filum għandna ħadd ġewwa aktar il barra minnu Dream Turgo li wkoll ikollu bidu tajjeb din il-fażi tal-tiġrija kif qegħdin taraw hawnhekk dawn il-parteċipanti jissieltu għal kmand ikun Dream Turgo li finalment jagħmilha fil-kmand hemmhekk għal dak li huwa Kurt Saliba ftit ta' diffikultà kellu Rodney Gatt bil-żimel tiegħu hawnhekk li nqata bekk lura immensament l-istess Mario Falzon ma kellux bidu faċli bil-żimel tiegħu hawnhekk kif hemm kif fuq qudiem qegħdin taraw dejjem lil Dream Turgo minn dak li huwa Andrea Filu manna ħadd ta' barra ta' dawn Yankee Glide iż-żimel qed jirritorna hawnhekk għal Redent Magro manna ħadd ta' barra javvanza id-debuttant Sinjus Dugelier wieħed mill-favoriti kif qiegħdna aktar kmieni qabel it-tiġrija Paul Galia issa tnejn fuq in-naħa ta' barra fil-mikxuf. Il-ħames post għal Boxer Door segwit minn Linda Sanna hawnhekk misjuqa minn Noel Baldacchino mbagħad għandna lil Charles Camilleri permezz ta' Black Sky isegwi
f'dik li hija l-seba' pożizzjoni minn dak li huwa Demon de Babel, Alfred Maza u Brioni du Vivier jalqu l-grupp ta' parteċipanti hawnhekk mal-naħa ta' quddiem kollha nistgħu ngħidu hekk b'ċans li jissieltu għall-aqwa pożizzjonijiet meta nfakrukom illi mill-ewwel post sal-10 pożizzjoni dawn iżmien jieħdu punti illi jagħtuhom ċans illi jieħdu sehem fil-finali illi ser ikollna wkoll fil-bidu ta' Awwissu illi ġej. Dream Turgo l-aħħar 1000 metru dejjem hu fil-kmand s'issa sa ngħidu hekk ma kellu l-ebda tfixkil dak li huwa Kurt Sanibal kemm dejjem naqqar l-iżvantaġġ li kellu Paul Gallia permezz ta' Sinjus Dugelier s'issa għadu ma poġġiex l-leader ta' pressjoni, però il-preżenza tiegħu tinħass kontinwament b'Andrea Filou isegwi fil-pocket ta' wara l-leader imbagħad minn dak li huwa hemmhekk il-żimel Yankee Eagle li dejjem qed iżhom il-pożizzjoni ta' wara il-żimel fil-mikxuf wara dawn ikomplu isegwu hemmhekk dejjem Linda Sanna kif ukoll Boxer Doll issa qed inaqqas xi ftit mill-veloċità tielha b'saħħtu wkoll Alfred Maza issa jlaħaq fis-sitt pożizzjoni meta fuq quddiem Dream Turgo minn dak li huwa Sinjus Dugelier hemmhekk dejjem minn Andrea Filou u Yankee Eagle issa jnaqdu magħhom Linda Sanna u Alfred Maza kif dawn iż-żimel ikomplu tilajn veloċità f'din il-fażi tat-tiġrija hawnhekk l-aħħar 300 metru proprju għadda ftit tal-mument ilu bidrim turgo issa jintala pesit il-veloċità ovvjament taħt pressjoni minn dak li huwa Sinjus Dugelier li issa ser jibda l-attak tiegħu fuq il-leader ħadd minn wara dawn it-tnejn ta' quddiem ma jidher li jista' jagħti wkoll il-sfida għar-rebħ ikun fl-aħħar mill-aħħar Sinjus Dugelier li fi dritt jagħmel id-differenza jagħti t-tielet rebħa tal-ġurnata għal Paul Gallia rebħa wkoll fid-debut tiegħu debut nista' ngħidu hekk mill-isbaħ għal dan iż-żiemel wara tiġrija kollha fil-mikxuf ir-rieħ vera naqas xi ftit però ovvjament xorta refa' responsabilità tul li triq kollha dan iż-żiemel Sinjus Dugelier biex joħroġ rebbieħ hawnhekk għal Paul Gallia quddiem Dream Turgo ta' dak li huwa Kurt Saliba bil-pożizzjonijiet ta' tielet u raba' post imorru għand Yankee Eagle Linda Sanna b'Andrea Filou jalaq fil-ħames post. Klassi Premier fejn hawnhekk għandna propju r-raba' u l-aħħar tiġrija minn dan din il-klassi għal dan l-aħħar ġimgħa hawnhekk biex bekk ukoll għandna l-erba' tiġrijiet tal-klassi tal-Premier f'dan il-kampjonat MRTL Summer Championship bin-numru 2 Amur Dulup, 3 Erdemarn, 4 Vacato, 5 French Laundry, 6 Giulio Deluxe, 7 Bijou de Carsi bin-numru 8 Up and Go, 10 Clever Limjala l-ewwel fil-lira, tieni fil-lira numru 11 Zeg Zoomers u 12 Sens Jones Revenue. Hawnhekk bidu b'saħħtu għal dak li huwa il-żimel Vacato li joħroġ veloċi fl-ewwel parti ta' din il-tiġrija għal Chris Grech mbagħad waraħ mill-ewwel Xeriz Farrugia permezz ta' dak li huwa Clever Lim li qed isib postu hemmhekk fit-tieni pożizzjoni wara bidu tajjeb mal-karozza ta' tluq kienet titlaq l-aktar il-barra minħabba li żewġ żwiemel skraċċjati tellgħu lil dan iż-żimel Clever Lim jiġri bin-numru 8 mbagħad qegħdin taraw lil French Laundry fit-tielet pożizzjoni segwit min-naħa tiegħu minn dak li huwa Up and Go. Up and Go li waraħ jara hemmhekk il-żwiemel li qegħdin javvanzaw fosthom Giulio Deluxe li qed japprofitta minn kalma nistgħu ngħidu hekk quddiem għal dawn iż-żwiemel kif Vacato mill-ewwel jirrispondi għal dan l-attakk ta' dak li huwa il-żimel propju hawnhekk Giulio Deluxe biex issa Rodney Gant qed jipprova iżhom il-tieni pożizzjoni wara dar il-leader kif prova tiddefendi postak permezz ta' Clever Lim Xeriz Farrugia infatti jinexxila tagħmel dan iżhom il-tieni post wara dar Vacato minn Giulio Deluxe Bijou de Carsi il iżom hemmhekk il-raba pożizzjoni, anzi il-ħames pożizzjoni minħabba li French Laundry għaddi fir-raba post mal-naħa ta' rail. Up and Go segwi f'dik għall-ordni minn dak li huwa Sens Jones Revenue u mbagħad għandna lil propju Erdemarn, Zeg Zoomer u Amur Dulup hemmhekk fl-aħħar pożizzjoni. Kif dawn iż-żwiemel ikomplu tilajn dejjem f'din għall-ordni nistgħu ngħidu hekk fuq quddiem minn ebda diffikultà Vacato li respinġa tajjeb l-attakk li kellu ta' Giulio Deluxe Clever Lim dejjem fil-pocket ta' wara l-leader b'dak li huwa French Laundry isegwi f'dik għall-ordni biex Jude Carsi man-naħa ta' barra minn Up and Go u dak li huma mbagħad l-żwiemel l-oħrajn li qegħdin jippruvaw jaffviċinaw ukoll mill-naħat ta' wara s'issa għadu maċ-ċala xejn għalkemm fuq quddiem dejjem ikun Vacato li iżhom
tu l-vantaċ issa jiftaħu kol xiftit il-vantaċ fuq dak li huwa clever lemme minn Giulio Deluxe umbat dejjem ikolna f'dik għalon il-French Laundry u biġu dekarsi li jisaħro xlita fuq naħda barra minna l-Saint John's Revenue li kol et jibda l-attak tijaw wara biġu dekarsi kif t-għamil u kol Zeg Zoomers minna ħat ta' wara l-kem il-veloċità hija wahda tajba għal-Giulio Deluxe li jissa jaddi anka forsi fuq u din f'din il-fazi tal-tiġrija huwa Giulio Deluxe li jmur fil-kman temmek minn French Laundry biġu dekarsi u vakatu ma' naħda ġewa Rodney Gatt jitolbu l-massimu fl-axar fazi meta neħħielu it-tappijiet Giulio Deluxe qed jipprova jirreżisti għal biġu dekarsi f'Giulio Deluxe minn biġu dekarsi jkun Giulio Deluxe illi finalment jagħmilha rebbieħ Rodney Gatt jitolbu l-massimu jitajjet miegħu jitolbu dak kollu li kellu biex jirreżisti biftit minn dak li huwa Giulio dak li huwa skużawni biġu dekarsi fit-tmiem l-isbaħ bejn dawn iż-żewġ parteċipanti rajna mbagħad lil St. John's Revenue u Vacato jissiltu għaraba pożizzjoni flimkien ma dak li kien Zeg Zoomers però rebħa hawnhekk għandha tmur għal Giulio Deluxe u l-ewwel waħda wkoll tal-ġurnata għal Rodney Gatt. Il-leg dejjem numru wieħed hawnhekk bin-numru wieħed għandna lil Amuznu, tnejn Vajljan Zaller bin-numru tlieta Baby Black Dera, bin-numru erba Crystal the Hay, 5 Bright de Banville, 6 Mystic River, 7 Udako bin-numru 9 Badu jagħlaq l-ewwel fil-lira, mit-tieni fil-lira bin-numru 10 Ħalas Judex, 11 Lovely Boy, 12 Queenswood, 13 Henrik Ibsen AT. Bidu uffiċjali nagħta ftit tas-sekondi ilu bidu tajjeb għal Crystal the Hay kif ukoll ma naħda barra tiegħu Mystic Accident li proprio kollu koll bidu veloċi li jaraħ imur nistgħu ngħidu hekk fil-lid f'din il-fażi ta' tiġrija jiena xilu wkoll jieħu tul vantaġġ u jagħlaq proprju hemmhekk man-naħa tar-rejl Crystal the Hay hemmhekk nagħmel bħalda kienu jinduna li Charles Camilleri lest li ċedi postu bekk javvanza mill-ewwel u jmur u fuq u d-diem f'din il-fażi tal-tiġrija ikun Crystal the Hay infatti li qed jara attakk man-naħa barra tiegħu minn Baby Black Dera b'dak li huwa Mystic Accident tiżomm il-tieni post hemmhekk man-naħa tar-rejl li segwu mbagħad żwiemel oħrajn fosthom Amuznu li hawnhekk qiegħed jirritorna għal tiġrijiet wara għandu lil Udako minn dawk li huma Lovely Boy u mbagħad żwiemel oħra li qegħdin isegwu dejjem f'dik għall-ordni biex bekk kif qegħdin taraw in-naħa ta' wara qed joqrob ukoll issa dak li huwa Bright de Banville flimkien ma' Badu u ż-żimel ta' Michael Ellul Vajland Zajler fuq qudiem ma jinbidel xejn 1200 metru għatmim nowel baldakino dejjem permezz ta' Crystal the Hay għadu fil-kmand ma' naħata barra tijaw ina għatmijaw għawek propju il-zimel Baby Black Dera li kompli emmek javvanza fuq il-naħat ta' barra fil-mikxuf umbaħt f'dika l-ordni għanna dejjem l-dak li huwa Mystic Accident fil-pocket ta' wara l-leader segwit minn naħat ta' barra tijaw emmek minn il-parteċipant ta' Jazz Margafa Amuznu umbaħt għanna wkoll propju żwiemel oħrajn li jissa jibdew jitilgħu tlieta fuq naħa ta' barra fosthom il-dak li huwa Lovely Boy man-naħa ta' barra ta' dan u mbagħad għandna lil Henrik Ibsen AT li jibda attak fit-tul 800 metru għal dan iż-żiemel ta' Clifford Callejja li issa qed javvanza u jmur fir-raba' pożizzjoni hemmhekk f'din il-fażi tal-tiġrija quddiem Bright de Banville u Badu flimkien ma' dak li huwa l-żiemel hemmhekk Ħalas Judex li issa wkoll jibda javvanza ftit ta' diffikultà hemmhekk ikollu wkoll Henrik Ibsen AT biex iħalli postu lill-żwiemel l-oħrajn kif fuq qudiem huwa Crystal the Hay li s-sista ma kellu l-ebda t-fixkin nistgħu ngħidu hekk iżomm il-vantaġġ minn dak li huwa propju Mystic Accident naqas xi ftit Baby Black Dera jibda l-attakk ta' Ħalas Judex Rodney Gatt tista' itella fil-veloċità lil dan iż-żimel tiegħu biex jibda attakk fuq il-leader Crystal the Hay hawnhekk irid jirreżisti għall-attakk veloċi ta' Ħalas Judex huwa Ħalas Judex hawnhekk li ġej mal-naħa ta' barra jirnexxielu jasal mas-serkin ta' Crystal the Hay ġlieda mill-isbaħ hawnhekk bejn dawn iż-żewġ partecipanti għarrebta din tiġrija però jkun finalment hawnhekk forsi Ħalas Judex li finalment jirnexxielu joħroġ rebbieħ b'marġni minimu għal Rodney Gatt hemmhekk minn dak li huwa Crystal the Hay u mbagħad kellna lil dak li huwa il-żimel Mystic Accident li jżomm il-tielet pożizzjoni jissieltu għarraba post Bright de Banville flimkien ma' żwiemel oħrajn però kif stajtu taraw hawnhekk tmien. Pjon
kampjona tas-sajf sponsorjat mill-Marsa Race Course Track Limited. Hawnhekk kif qegħdin taraw l-aħħar tiġrija tara bin-numru wieħed lil Beatnik Turgo, 2 Eman, 3 Carlos Mondo SY, 4 Diwi Lufbrit bin-numru 6 Butin Malen, 7 Balu Danji, 8 Lajos Uro jalaq l-ewwel filiera n-numru 9 Vito de Landier, 10 Uvedu Maza, 11 debutant Nose Gear, 12 Creon de la Besvre, 13 Field Music, bidu uffiċjali propju minn issa ftit ta' diffikultà kellu hemmhekk Lajos Juro fuq quddiem naraw il-bidu tajjeb ta' Balu Danji Emant imur fit tieni post wara dar il-leader ma' naħata barra pressjoni immedjata minn Charles Kamiller permezz ta' Vito de Landier li kif sajtu taraw telaq l-aktar il-barra mal-karozza ta' Tluq Beatnik Turgo waż-żim hemmhekk fir-raba pożizzjoni segwit minn dawk li huma hemmhekk il-żwim l-oħrajn fosthom għandna lil Uveo. Dumaza wkoll segwit minn Diwi Lufbrit, Carlos Mondo SY u debutant Nosger aktar mal-naħat ta' wara ta' din il-tiġrija meta fuq quddiem jidher se jkollna kambjament Balu Danji issa imur fil-lead hemmhekk minn dak li huwa propju l-żiem li kellna sa issa fuq quddiem propju Vito de Landier biex bekk ikun hu li issa jieħu l-kmand ta' din it-tiġrija minn Vito de Landier imbagħad Emant Beatnik Turgo ikompli jsegwi Carlos Mondo Mondo SY wazim li jgħati avvanza tajjeb hemmhekk mal-naħa ta' barra ta' dawk li huma il-leaders bil-naħa ta' ġewwa tiegħu jara hemmhekk lil Uveo Dumaza isegwu f'dik l-ordni Butin Malin u mbagħad għandna lil Diwi Lufbrit issa magħluq ġewwa gaġġa hemmhekk għal Kliferti Kalleja f'dik l-ordni mbagħad qegħdin taraw lil Creon de la Besvre żimel ta' Marvin Kawki fit-tieni dera tiegħu ġewwa pajjiżna għandna ma' daw ta' wara u mbagħad il-Field Music u id-debuttant propju u Nose Gear e kif dawn iż-żwiema li affrontaw l-aħħar dawra għal-jom hawnhekk fuq quddiem dejjem insibu lil dan iż-żwiema bil-numru 7 hawnhekk Balu Danji Balu Danji tul vantaġġ minn Vito de Landier mbagħad għandna f'dik l-ordni dejjem lil żwiema li jinsab man-naħa ta' barra Carlos Mondo SY Butin Malin li issa wkoll preparat biex jibda l-attakk tiegħu tlieta fuq in-naħa ta' barra hemmhekk kif ukoll min-naħa ta' wara jitlab saħtu Feel the Music li issa qed ilaħħaq madwar is-sitt pożizzjoni hemmhekk għal Marco De Bono waraħ Beatnik Turgo u dak li huwa Creon de la Besvre qed jipprova wkoll javvanza meta fuq quddiem għadna dejjem naraw lil Balu Danji Clint Vassallo mingħajr ebda nkwizza din il-faża tat-tiġrija għalkemm issa hija joqrob minaċċożament Carlos Mondo SY li ilu jiġri sa mill-bidu ta' din it-tiġrija fil-mikxuf Jez Margafaj ħares li jinnaħa ta' barra tiegħu aktar minn ħaġa oħra kif iżibat iż-żimel tiegħu fuq quddiem Carlos Mondo SY hemmhekk taħt l-attakk ta' Emant u Butin Malin jinqalgħu t-tappijiet ukoll Jez Margafa jindirizza lil dan iż-żiemel għar-rebħa nista' ngħidu hekk ukoll pjuttost faċli żiemel li prepara din it-tiġrija wkoll tajjeb immens mill-leader u joħroġ rebbieħ ukoll faċilment wara tiġrija fil-mikxuf dan iż-żiemel propju Carlos Mondo SY minn Butin Malin u mbagħad Emant u forsi fir-raba' pożizzjoni jalaq Nose Gear biftit minn Vito de Landier. Sinjuri dak kollox mill-naħa tiegħi r-rebħa hawnhekk ta' Jez Margafa talaq dan il-programm jiena mill-naħa tiegħi inselmilkom u nixtieqilkom il-lejla it-tajba ovvjament.